ikantaw This is the Night. U għabdan il-mod li numru kbir ta' persuni li nġabru f'aeroport internazzjonali ta' Malta, laqgħu l-kantant Malti Kurt Callejja u l-band tiegħu. Set you free, can't you see? This is killing me, yeah. As from this moment on. Merħba sabiħa u meritata l-performance tajba ħafna li Kurt u t-tim tiegħu ta' waqt l-Eurovision. Min kija li Malta spiċċat fil-wieħed 20 post. Looking forward ħafna li ovvjament issa nsarfu dak li ħaddimna għalih, ġifieri issa wara l-Eurovision huwa pjattaforma u rridu nużaw biex inkomplu morru biex inkomplu nifirxu l-mużika tagħna. Il-ħidma ta' Kurt Callejja mhux se tieqaf bit-tmiem tal-Eurovision. Biss għandi nerġa' mhur Azerbajġan, mu għandi xi pajjiżi wkoll fl-Ewropa bħal huma Londra, l-Italja u t-Turkija. Fl-Aeroport Internazzjonali Kurt iffirma autographs u ħar ritratti mal-ammiraturi tiegħu. Tkellimna ma' Chris Callejja, komponent ieħor tal-band li jgħidilna li t-tir tal-band kien li jwassal lill-Malta sal-finali wara snin ta' assenza. Xtaqna ħafna dik kienet l-ejm tagħna. Però t-prova zom sa' mal-art, ġifiri, you expect and expect it, taf kif ġifiri, we hoped for it, irna xina, ovvijament konna kontenti daqs li għur baħna, letteralment. Warren Bonello, li fil-performance kien wara turntables, jgħidilna kif ħareġ bl-idea tal-famuża mossa ta' saj. Inġi ispirat minn jispar Michael Jackson, Jason Derulo, ek, u għalek il-mossa ta' saj. Għatma ġit intużat ek, imma we wanted a gimmick u ħadmet issa. Mossa li ċertament kisbet popolarità kbira mhux biss f'Malta żdan kif f'Azerbajġan, anke permezz tal-flash mob li organizzaw f'pjazza prinċipali tal-pajjiż. Il-filmat li tella fuq YouTube taż-żifna rawh il fuq minn 55,000 ruħ.